Għandek laqa minn Ejwa, għandna kemm il-wieħed. ukoll. X'inhu ma laqa? Tal-pastizzi, tal-ċunu, tal-rabti, tal-unċu, tal-unċuwa. Tal-pastizzi għax missieri kien jagħmel pastizzi. Fimt? Senek ikun għamel qasatek li tal-qasatek. Ta' zuba jsebuni. Għax li bġar ma kulħadd bil-laqa maħna jsebuna. Għajdina, x'inhu l-laqam tagħkom? Missieri kellu laqam tal-bot. Missieri kien. Bil-merakla, beħħel ħalib, ġal-bot dak iż-żmien. Tal-alloġġi jgħidu li. Ejwa. Fil-ħin jew? Abba jien nbieħ il-ħin, mhux naħli l-ħin. X'inhu l-laqam tagħkom? Ta' ħafufa. Ma nafx il-laqam tal-familja u minna x-xara ħna, hekk isibuna. U li jgħidu li jint ħafufina żejra. Qabel kont mullassa tal-pulizija għal-qormi, ma tgħidlux isemmu l-kull jum. Jgħidlek le, jgħidlek laqam u ngħidlek minn ġimgħa l-ewwel. Tat-Tork. Tork? Tat-Tork jgħidu. Kien tat-Tork? Il-Buznanno kien Samroni. U kien bil-mustaċċi, insomma. Ta' missieri tal-orif. Tal-għaref? Imma mhux meta tajb bniedem orif ta'. Il-kmuma qabel kien jgħidu l-hom orfan. Allura peress li kellna ħafna orof, għalaw jennak. Nazzin. Nazzin, naf. Ek jgħidulna, aħna minn dejjem. Jgħidu l-ek bil-lamu, għax Pawlu għaw ħafna. Allora nazzin mawx. Allora jgħidu l-ek Pawlu nazzin, ma tafx kif jem. Ta' xi xajdulkom intom? Tal-laqxi. Għaw jisibuna ħafna budi bil-laqam il-musta. Jiġri jgħidulek bil-laqam lilek? Ejwa, ħafna. Sa' ħabib tiegħi stess jgħidli laqx jagħmel li laqx fil-qosor. Tal-lakku. Ta' xiex? Tal-laqqa. Tal-lakku. Sinjura, għandek laqam inti? Jien għandi laqa min jafni, u jafni żgħira jafuni ġinġrija. Tela. Ta' tela? Għat ma smajtu naħseb. Darba nisma li tkun xi tela, għat ma seta' jitlaħ din it-tela u jgħidu li tela ħħu, jgħidu darba smajtu issa ma nafx jiena iżjed u mbagħad forsi tat-tela.